Ir-relazzjonijiet bilaterali bejn Malta u t-Turkija qed ikomplu jissaħħu fost oħrajn fl-oqsma bħal enerġija u s-sigurtà. Dan intqal f'konferenza l-aħbarijiet wara li tlieta saret laqgħa bilaterali bejn il-Ministru Malti għall-Affarijiet Barranin Ian Borg u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Tork Hakan Fidan. Iż-żewġ ministri tkellmu dwar l-isfidi internazzjonali preżenti fosthom il-gwerer fl-Ukrajna u fil-Lvant Nofsani. Fuq netta l-aġenda tibqa' l-paċi, l-istabilità fil-Lvant Nofsani, fil-Mediterran, fl-Afrika ta' fuq, anke allura il-viċinanzi tagħna bħal Libja, pajjiż li kemm għal Malta, kemm għat Turkija huwa għal qalbna ħafna. Dwar il-gwerra fl-Ukrajna, iż-żewġ pajjiżi għaddew messaġġ favur il-paċi b'Malta fil-kapaċità tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda u anke bil-preżenza l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa, l-OSCE, da filwaqt li t-Turkija kienet kruċjali bħala medjatur biex ikun jista' jiġi trasportat il-qamħ b'mod sigur fil-Baħar l-Iswed. Skont il-prinċipji tagħna, fl-istess ħin naħdmu permezz ta' dialogu, permezz ta' diplomazija biex naraw il-gwerra f'Gaza tieqaf u allura ma jkollniex iktar nies ċivili li jittilfu ħajjithom intortament u anke soluzzjoni ġusta għall-Ukrajna, jiġifieri t-territorju sovran tagħha. Il-Ministru Malti li bħalissa u chairperson in office tal-OSCE sostna li t-Turkija u sieħeb strateġiku. It-Turkija hija kruċjali minn diversi aspetti. Irrid infakkar kif hawnhekk maħniex qed nitkellmu biss fuq it-territorju Ewropew ma' 57 pajjiż illi fosthom għandek numru ta' pajjiżi fl-Asja ċentrali, numru ta' ġirien oħrajn ta' Turkija illi magħhom għandhom relazzjoni speċjali. Min-naħa tiegħu il-Ministru Tork qal li żewġ pajjiżi qablu li jkun hemm tisħiħ tal-kummerċ tal-qamħ mill-Ukrajna għas-suq internazzjonali u rringrazzja wkoll il-Malta għall-għajnuna tagħha meta t-Turkija intlaqtet minn terremot qawwi sena ilu. From the first hours of the earthquake, I would like to thank our Maltese friends for the solidarity that they have shown. And they were amongst the nations, actually one of the preliminary ones that sent search and rescue teams with humanitarian assistance following this. And once again, I would like to thank you for the solidarity that you have extended. Il-Ministru Ian Borg irringrazzja lill-Ministru Tork għaż-żjara tiegħu f'pajjiżna u esprima fiduċja li d-diskussjonijiet tal-lum se jkomplu isaħħu ir-relazzjonijiet bejn żewġ pajjiżi. Sanittant fil-Belġ de Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela kellu laqgħa mal-istess Ministru għall-Affarijiet Barranin Tork. F'din il-laqgħa ġew diskussi bosta temi fosthom it-tisjieħ ta' relazzjonijiet kummerċjali bejn żewġ pajjiżi, il-possibilità ta' aktar kooperazzjoni fis-settur tal-enerġija rinnovabbli u anke dwar il-migrazzjoni. F'din il-laqgħa dwar il-Lvant Nofsani, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-komunità internazzjonali trid tibqa' taħdem għal wafqien permanenti tal-ġlied u għas-soluzzjoni taż-żewġ stati. Għal din il-laqgħa kien hemm preżenti wkoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Ian Borg u l-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Glenn Micallef.